Ma nfutax kemm nistaqsik. Bejn li tkun qed titkellem u l-mistoqsijiet, tkun tista' titfil-kaxxa ma nbidlu. Mhux ħamel il-mistoqsijiet tajtu ftit kemm nisimgħukom minn hemm wara. Jekk titkellmu hekk qed nisma'kom, ġifieri tajjeb. Islema mill-vuċi tiegħek kollha, Għandi kantaru. We're starting in 1 minute, you can go live. Bonġur li kulħadd, grazzi tal-li ġejtu għal din il-press briefing ħalli natukom
randi kont ta' il-każijiet li qiegħed ikollna u anka is-sitwazzjoni f'Malta. Matul il-lejl kellna 8 każijiet oħra li ġew ikkonfermati u bekk issa għandna 38 każ u flimkien magħkom ħanduru dawn il-każijiet bid-dettalji fuq kull każ. Għandna tifel ta' 3 snin Malti li dan it-tifel kien wieħed mill-kuntatti ta' persuna oħra li konna diġà informajnikom bija bħala persuna li kienet ġiet ikkonfermata qabel. Dan it-tifel konna qegħdin insegwu il-kuntatti tal-persuna l-oħra u kien wieħed minnhom u aħna komplejna nsegwuh u hemmhekk ħareġ bis-sintomi fil-15 ta' Marzu, kellu d-deni, għamilnilu swab u ħareġ pożittiv. It-tifel jinsab fi stat tajjeb ħafna ta' saħħa u bħalma tafu ma kienx qed ikollna sa iktar skola, allura din ħarġet bħala waħda mill-miżuri tajbin għaliex hekk it-tifel ma kellu l-ebda sintomi waqt li kien qiegħed l-iskola u hekk is-sitwazzjoni hija contained. Każ ieħor huwa ta' familja li konna informajnikom b'każ ta' persuna minn din il-familja Taljana li jgħixu hawn Malta, però il-missier kien mar-Ruma bejn il-1 u l-5 ta' Marzu. Kenna l-om li kienet diġà konfermata qabel u issa ħarġulna pożittivi kemm il-missier li propju kien sifer u anka li għandu 58 sena u anka issa it-tifel ta' 15-il sena. Dawn ħarġulhom is-sintomi waqt li aħna konna qegħdin insegwhom bħala contact tracing tagħna u issa għamilnilhom it-test u propju ħareġ pożittiv. Li huwa tajjeb ukoll f'dan il-każ li huwa cluster importat ta' 3 persuni issa huwa li dawn kienu semgħu mill-informazzjoni li kien qiegħda tgħaddi u propju marru f'kwarantina mill-ewwel minn meta kien ġie il-missier minn Ruma għal Malta. Għanna każ ieħor ukoll li kien ġie konfermat il-bieraħ tard fl-għaxija fejn kellna persuna ta' 59 sena li hija Ingliża imma tgħix hawn Malta li din ma kienitx sifret barra, però fil-5 ta' Marzu daħlet l-isptar Mater Dei peress li kellha ksur. Din kienet qiegħda fl-isptar Mater Dei minn dak iż-żmien u innotajna li fit-13 ta' Marzu dew joħorġu sintomi respiratorji. U allura hemmhekk aħna bħala diligenza għamilnilha t-test u riżulta pożittiv il-bieraħ. Allura hemmhekk aħna bdejna mill-ewwel investigazzjoni tagħna bħala saħħa pubblika flimkien mal-Infection Control ta' Mater Dei biex aħna nkun nistgħu l-ewwel net nikkontenjaw is-sitwazzjoni u tin-net nippruvaw naraw minn fejn seta' ġie dan il-kontatt tal dan il-virus. Immedjatament li għamilna hija li badna l-pazjenta u transferjajnija immedjatament ġa l-Infectious Disease Unit u koll il-pazjenta li kienet ma' ġemba li ġdin kienet f'tubedit transfer għamilnija għall-IDU unit u it-testjajna l-pazjenta l-oħra li kienet fl-istess kamra magħha. U tajjeb ngħidu li l-pazjenta l-oħra wkoll ħarġet imbagħad negattiva. Mill-ewwel għalaqna s-sala biex aħna nkunu żgur li ma jkunx hemm iktar firxa lejn pazjenti oħrajn u sa issa għandha l-sala għadha magħluqa u tibqa' magħluqa għal numru ta' sigħat sakemm aħna nkunu żgur li s-sitwazzjoni qiegħda stabbli. Barra minn hekk ukoll aħna rajna min kienu n-nies l-istaff li kienu f'kuntatt ma' din il-pazjenta u mill-ewwel dawn ħarġu f'kwarantina. Provajna naraw investigazzjoni ħanaraw fejn seta' kellha kuntatt din il-persuna, ftakru li din il-pazjenta kienet daħlet l-isptar fil-5 ta' Marzu, alla setet kienet li din għada fl-incubation period, ġifir setet kienet li ġabita minn barra fil-komunità, pero nafu wkoll li kien hemm kuntatt żgħir ħafna ma' healthcare worker li kien diġà ikkonfermat pożittiv iktar kmieni. Palmetilkom qabel aħna nagħmlu evalwazzjoni ta' kull sitwazzjoni u f'dan il-każ ukoll il-healthcare worker li kien pożittiv il-kuntatt ma' din il-pazjenta kien qasir ħafna, fil-fatt kien iqsar mill-15 minuta face-to-face contact li skont li CDC tgħidlek li inti għandu jkun hemm biex persuna jitrasmettija.
Allura hekk qegħdin f'sitwazzjoni fejn aħna qegħdin inkomplu l-investigazzjoni tagħna biex aħna naraw minn fejn seta' ġie dan il-kuntatt u l-exposure ta' din il-pazjenta. Tajb ngħidu wkoll li aħna bħala precaution qegħdin naqbdu lill-pazjenti kollha li setgħu ġew f'kuntatt mal-persuna li kien pożittiva ħalli aħna nkunu ċerti u nkomplu bil-contact tracing tagħna anka f'sitwazzjoni fejn kien hemm kuntatt li huwa vera żgħir. Tajb ngħidu li l-istat ta' saħħa ta' din il-persuna huwa tajjeb ħafna u qiegħda tinżamm fl-Infectious Diseases Unit biex aħna nkomplu nsegwu s-sitwazzjoni tagħha. Barra minn dan il-każ ukoll kellna mara oħra Maltija ta' 26 sena, din marret l-Ingilterra u ġiet lura fit-13 ta' Marzu. Kienet meta ġiet lura kienet qiegħda f'kwarantina minħabba li semmet l-avviż u fl-14 ta' Marzu bdiet bis-sintomi u ġeħ ta' ras u tuħ ta' nifs. Swabjajnija u ġiet pożittiva u aħna li ħanamlu peress li s-sintomi bdew ġurnata wara li kella il-flight, aħna qegħdin inkomplu bil-contact tracing ukoll ta' l-ajruplan li kienet qiegħda fuqu. Każ ieħor huwa ta' Malti ta' 28 sena li dal-persuna nafu li ma kellux ma kienx imsiefer, però nafu li l-post fejn jaħdem hemm nies oħrajn li kienu msifrin, infatti sibna li kellu kuntatt ma' persuna li kien sqalija, però dal-persuna ma kellu l-ebda sintomi sa fejn jiftakaru. Niftakru li bħalma qegħdin taraw ħafna mill-każijiet ikollhom sintomi li huma ħfief ħafna. Ġifier hemmhekk qegħdin nissuspettaw li seta' kien li kellu kuntatt ma' dan il-persuna. U li kien tajjeb ukoll li dan il-persuna ma kienx qiegħed imur għax-xogħol imbagħad wara li żviluppa s-sintomi għaliex is-sintomi ħarġu fil-15 ta' Marzu fejn kien fil-weekend. Każ ieħor li kellna pożittiv huwa ta' raġel ta' 62 sena li dan ukoll ġie mill-Ingilterra propju fuq l-istess flight tal-persuna l-oħra fit-13 ta' Marzu. U dan ġew Malta u fil-15 ta' Marzu beda bis-sintomi, però li kien tajjeb hija li kien hija diġà f'kwarantina minn meta ġie lura. Għandna l-aħħar każ li huwa ta' raġel ta' 52 sena li huwa Malti wkoll, dal-persuna wkoll ma sifirx u ma kellux kuntatti ma' nies li huma nafu li huma known case waqqas sa fejn jiftakaru ma' nies li kienu sifru li kienu simptomatiċi. Fl-10 ta' Marzu żviluppa d-deni u s-sola, għamlilu swab ħareġ pożittiv, dal-persuna jaħdem f'kumpanija privata u bħalissa t-tobba dejjem bil-contact tracing ukoll ta' din il-kumpanija privata. Bħalma qegħdin taraw f'dal-każ tal-aħħar ma stajniex insibu minn fejn seta' ġie l-kuntatt u allura tħallna iktar fil-fond fl-istorja mal-persuna fejn ikunu l-whereabouts tiegħu għaliex aħna nafu li inti għandek iktar ċans li jkollok espożizzjoni f'postijiet fejn ikun hemm iktar iffullar u li stajna nsibu li dan kien attenda gym. Jiġri jista' jkun kien hemm xi ħadd li kien simptomatiku hemmhekk u bekk għaddija lil dal-persuna. U allura, għawek nirreferi wkoll għal miżuri li propju ħadna immedjatament fejn aħna tajna l-parir biex jingħalqu il-gyms u postijiet fejn ikun hemm il-fullar tan-nies u allura dawn il-miżuri li ħadna qegħdin ikomplu jgħinu biex każijiet bħal dawn kemm jista' jkun ikun nistgħu nikkontrollawhom. Allura issa bħala rendi kont bħal mettilkom qegħdin dejjem inżidu iktar l-swabs, meta tfittex iktar tistenna laħassib iktar, allura n-numru ta' każijiet dejjem qegħdin jiżdiedu u aħna fil-fatt għamilna swabs li huma relatati ma' nies li għandhom sintomi u li kienu msifrin barra jew inkella li aħna kellna xi suspett fuqhom, għamilna 939 swabs li huwa numru li huwa sostanzjali. U għajna għaddejn ukoll respiratory screens ta' dawk in-nies li jitlu f'Mater Dei u fatti hemmhekk għamilna 701 swabs u minn dawn kollha respiratory screens ta' Mater Dei dawk kollha ħarġu kollha negattivi ħlief din il-persuna semmejtilkom qabel. Bekk
aħna bħalma qegħdin taraw komplejna dejjem bil-ħidma tagħna ta' kontingenza biex aħna nkomplu nikkontenjaw is-sitwazzjoni billi naqbdu l-każijiet kemm jista' jkun kmieni. Dawk in-nies niżolawhom, nagħmlu contact tracing, rajtu kemm il-darba dal-aħħar kellna issa iktar nies pożittivi għaliex aħna għamilna l-contact tracing ġifieri qegħdin infittxu dawk in-nies li huma fiċ-ċirku tan-nies l-oħrajn biex kemm jista' jkun inkomplu nikkontenjaw is-sitwazzjoni. U magħhom parallel magħhom għandna wkoll fejn aħna qegħdin nużaw dak il-miżuri ta' social distancing fejn bil-mod il-mod kont is-sitwazzjoni dejjem inżidu n-numru ta' postijiet fejn qegħdin naraw li jkun hemm nies li qegħdin jiltaqgħu iktar flimkien allura dejjem innaqsu ċ-chances li n-nies jibdew jittieħdu minn xulxin. U barra minn hekk ukoll qegħdin nagħmlu rakkomandazzjonijiet biex kemm jista' jkun il-postijiet tax-xogħol jippruvaw jaħdmu kemm jista' jkun bit-telework, hemm faċilitajiet illum li tista' tagħmilhom u qegħdin narġgħu nagħmlu enfasi fuq l-anzjani biex l-anzjani jekk mhux vera bżonn ma joħorġux għaliex huma l-iktar nies li huma vulnerabbli. Sa issa kellna każijiet li l-maġġor parti tagħhom kienu kollha għadhom pjuttost żgħar, ma kellhomx kundizzjonijiet mediċi, allura huwa importanti aħna li nkomplu nagħmlu l-enfasi fuq kulħadd imma iktar u iktar fuq il-nies li huma aktar vulnerabbli. Nixtieq nirreferi ftit għal każ dwar social media posts li għaddejja fuq każ partikolari mingħajr ma nirreferu għall ismijiet għaliex huwa importanti ħafna li nżommu l-konfidenzjalità. Però nfakkarkom li kellna każ ta' ġuvni li kien mar flimkien ma' sħabu holiday barra minn Malta u ġilura. Dan kien student tal-università. Xina aħna għamilna l-assessment tagħna, aħna rajna li dan il-sintomi tal-persuna ħarġu fl-14 ta' Marzu. U l-istudent kien qalilna li mar l-università bejn il-11 u 12 ta' Marzu. Ġifieri dan kien jumejn qabel ma bdew is-sintomi. U skont il-protokoll ta' l-ECDC inti tagħmel contact tracing sa ġurnata qabel. Allura f'dan il-każ speċifiku aħna ma kellniex għalfejn nagħmlu contact tracing ta' dawk in-nies li kienu magħhom fl-università. Bħalma taraw aħna immorru ultra precautious ħalli aħna nkunu żgur li dawk in-nies nikkontaktjawhom kollha, però fejn ma jkunx hemm bżonn il-każ m'għandekx għalfejn toqgħod tagħmel dawk il-contact tracing. Ġifieri nikklarifika li aħna mxejna mal-protokoll li qiegħed hemmhekk u skont il-bżonn li hemm ukoll. Grazzi. Rigward dak l-istudent Spanjol li qabża l-awtoritajiet bis-sintomi li kellu once li kien fil-gate. Għamu xi issues anke minn ħaddiema tal-airport fejn spiċta kienu nkwetati l-proċedura li użajtu intom il-fatt li ittieħdu fil-prayer room, eċetera, kienu nkwetati fuq dan il-fatt minħabba li jista' jkun li kontraktjaw il-virus huma. X'miżuri ttieħdu? Biex nfakkarkom fuq il-każ dawn kienu studenti li kienu ħajmorru lura lejn Spanja. U aħna xin kienu għaddiem mill-airport innotajna li dawn kellhom is-sintomi dak huma il-protokoll tagħna fejn dawn in-nies ovvja ma jkunux fit to travel, għandek ir-riskju li dawn kienu pożittivi fil-fatt wieħed minnhom ħareġ pożittiv, allura aħna mill-ewwel żammejnihom milli jitlgħu fuq l-ajruplan u daħalnihom fil-klinik biex inkun nistgħu nittestjawhom. Dawn inċertaw li kienu ġew il-swabs tlestew kważi kif kien bdiet ir-run, allura konna nafu li huma ħajkollhom jistennew ftit ħin biex inkun jistgħu jitlu fir-run li jmiss. U għalhekk aħna sibna l-aħjar post li stajna żammejnihom biex huma flimkien mal-għajnuna tal-nies tal-International Airport fejn żammejnihom f'post li jistgħu jkunu komdi provdejnielhom ukoll li kellu kollox. U issa wieħed il-pazjent li ġie pożittiv dak qiegħed rikoverat l-isptar u l-oħrajn qegħdin żgħażagħ studenti l-oħrajn kollegi tiegħu peress li huma kienu ġaħa jitilqu allura ma kienx qatt baqalhom lukanda fejn joqogħdu. Aħna ħassejna li kellna niftħu propju il-post tal-kwarantina u dawn bħalissa qegħdin f'kwarantina jinżammu hemmhekk u anke bil-kollaborazzjoni wkoll mal-Ambaxxata Spanjola qegħdin naħdmu ħafna flimkien biex inkun nistgħu nżommuhom komdi. Imma għamet li eżempju fil-gate fejn dan il-persuna għalilkom li kienet kollu sintomi ftit wara saħansitra ma sarx tindif u kien hemm familja b'tarbija li daħlet fl-istess gate. X'argument tiegħek fuq dan? Setgħu kienu f'periklu din il-familja li soħra bħal jinnaf
marru jċarġaw il-mobiles, daw ħarġu mill-prayer room, marru forsi xuxxib, nafx. Mela, tiftakru li inti għandek il-momenti ta' contagion kien qasir ħafna l-fat li huma kemm damu f'waqt iċ-check-in għaliex kif indunaw mill-ewwel li dawn kienu ma jfilħux imma wieħed biss minnhom kien pożittiv. Dawn il-ħin li damu hemmhekk kien qasir ħafna għal fatt li huma kienu emmek ma setawx trasmittaw il-ħadd ieħor. Tajb ngħidu koll il-praying room qabadna kumpanija li hija speċjalizzata kif tista' tnaddaf dawn il-postijiet u allura il-praying room qabel tista' terġa' tintuża ħatkun imnatfa u ikun hemm neħejna kull riskju li jista' jiġi transmitted li xi ħadd ieħor. L-lum ma smajniex każi ta' nies li qed nassumi li ma fiq ħadd u looking back it-tifla ta' 12 sena li kienet l-ewwel każ li kellna ma nafux sar minnha kif ikun. Iva. Is-sitwazzjoni hija bħalma konna qed nispjegaw inti meta jkollok persuni f'dal istat huma kollha qegħdin f'saħħa tajba. Però inti tgħidilhom recovered jiġi fiqu kompletament fejn il-virus ikun telaq kompletament meta inti jkollok żewġ testijiet li huma negattivi 24 hours apart. Aħna meta naraw li marulhom is-sintomi nibdew bit-testijiet. U propri qegħdin nibqgħu nittestjawhom kollha lil persuni ġurnata b'ġurnata u sa issa għadhom qed joħorġu pożittivi. Dan jiddependi ħafna kemm jiddependi fuq kemm inti kellek virus inizjalment. Jiddependi ħafna fuq l-immunità tal-persuna u kemm il-persuna jkun jista' jneħħi l-virus minn ġismu malajr. Ġvija kwistjoni ta' fatturi diversi sakemm persuna jnexxielu mbagħad jelimina l-virus kompletament minn ġal-ġisem. Sfortunatament qatt m'għandniex mediċini għalissa li huma kontrollati biex propju jikkuraw dawn it-tip ta' virus u allura hemmhekk f'dis sitwazzjoni kollna nistennew in-natura biex tieħu il-kors tagħha sakemm inti l-persuna jelimna kompletament il-virus. Però tajjeb ngħidu li l-każijiet huma kollha fi stat tajjeb. U l-istess dik it-tfajla iva ġieli bħalmet ikollok nies li idumu ħafna iktar u nafu wkoll anke minn esperjenza ta' mart infettiv ieħor li ħafna drabi t-tfal idumu ħafna iktar iġorru l-virus propju mill-kbar. Regarding now there are quite a few more measures now, bars are closing. We're going to be seeing more people going to supermarkets. We've had people contacting us telling us that certain supermarkets still have an overflow of people, they're not taking any measures. Are there going to be any new regulations regarding supermarkets? And also now we have quite a young case, there's a 3-year-old. Should pregnant women take special precautions regarding this virus? Okay. Mela, importanti dawk in-nies li huma kollha vulnerabbli, speċjalment min huwa pregnant, importanti li bħal dejjem jieħdu prekawzjonijiet kulħadd imma dawn iktar minn ħadd ieħor biex jevitaw li jkollhom kuntatti ma' persuni li jistgħu jkollhom is-sintomi u jistgħu jgħaddu dan il-virus. Fuq ta' supermarkets, infatti għandna diversi laqat ukoll biex nkun nistgħu naraw kif nistgħu ngħinu l-supermarkets kif jistgħu huma jgħinu lin-nies ukoll biex ikun hemm inqas nies li jistgħu jkunu flimkien. Tajb ngħidu li supermarkets mhuwiex post li ħajnala għaliex aħna kulħadd irid iġib l-ikel tajjeb u dan huwa messaġġ li qegħdin waslu lill-pubbliku biex ma jmorrux u jħordjaw għaliex din mhix xi ħaġa li għandna nagħmlu, kulħadd ikollu l-ikel li huwa biżżejjed għaliex ma nistgħux noħolqu defiċjenza ta' ikel fil-pajjiż li hija artifiċjali. Allura, hemmhekk aħna qegħdin ngħinu lis supermarkets kif jistgħu huma bil-pariri min-naħa tagħna u anke diversi postijiet oħra tax-xogħlijiet kif jistgħu jevitaw li jkollhom trasmissjoni ta' infezzjonijiet jekk jinserta jkun hemm xi ħadd li huwa infettat. With regards to the other 2 infected healthcare workers, yesterday you said they came in minimal contact with Yes. patients, but have all those patients been tested and what are the results? Mela, tajjeb ngħidu li inti tagħmel it-testijiet fuq persuni li jkunu simptomatiċi. Aħna flimkien mal-Infection Control ta' Mater Dei għaddejjin bil-ħidma tagħna biex nidentifikaw li kienu dawk il-pazjenti kollha li setgħu kellhom kuntatt anke jekk kien minimu bqajna għaddejjin.
U inti tagħmel it-testijiet jekk inti l-persuna jkun pożittiv. Din il-persuna l-oħra li kienet fl-istess kamra mal-pazjenta għamilni la test volja kienet mingħajr sintomi għaliex konna nafu li din kien ilha ħafna mal-persuna. U da test ma niqfux hawnhekk, aħna nerġgħu nimkomplu nirrepetu t-test għaliex nafu li darba persuna ma jkollux l-ebda sintomi, iċ-ċansis huwa ħejġi negattiv allura nkomplu nibqgħu insegwu wkoll. Residenti Maltin qed jitħallew jaqsmu lejn Għawdex u l-Gvern se jkun qed jieħu l-proposta tal-ħaddiema Maltin biex iwaqqaf dan l-ivvjaġġar li residenti Maltin jaqsmu lejn Għawdex. Kien hemm diġà biex ma taqsamx lejn Għawdex bla bżonn, imma ħajkun hemm aktar miżuri fil-każ ta' Għawdex. Aħna Malta Għawdex inqisuha bħala l-istess post tajjeb li inti tieħu l-miżuri biex kemm jista' jkun tagħmel screening f'kwalinkwa postijiet bħalma qegħdin taraw. Jekk inti tila fuq il-vapur qed tagħmel screening tajjeb, jekk inti tidħol tħaltu hawnhekk illum rajtu li inti qed tagħmel screening għat temperature. Allura ħafna postijiet ta' xogħol qegħdin jagħmlu screening għat temperatures. Dan huwa mezz ieħor bħalma aħna konna bdejna propju fl-ajruport fejn kwalinkwa point inti tkun tista' tagħmel it-testijiet ħalli jekk inti persuna li għandek simptomi l-ewwel net ma tidħolx postijiet fejn hemm ħafna nies. Imma wkoll bħala miżura biex persuna jkun jista' jaraf jekk huwa għandux sintomi anka fil-bidunet tagħha. Prof Gawċi, bħalissa semmew ġiex każijiet oħrajn ta' health workers li jista' jkun li għandhom dan il-virus. Viżavi il-fatt li daw għamlu kuntatt mal-kollegi tagħhom. Il-fatt li issa tibqgħu dawn nies ikwarantina wkoll għas-seta kellhom kuntatt magħhom. Fejn jidħol l-ammont ta' staff iżgħar. Qed nikkonta nies ikwarantina biex nevitaw il-kuntatt imma l-istaff fit-tobba qed jonqsu. L-isptar għandu preparata li għadi u l-oħra, il-mistoqsija l-oħra jogħġbok fejn jidħol il-protokoll semmejna ħafna drabi li dawn in-nies qed toħdu l-kura mid-dar. Iżolament id-dar. Meta niskattaw il-protokoll li dawn in-nies li setgħu jieħduha iżolament id-dar jidħol fis-seħħ. Mela, l-ewwel waħda hija li aħna jiddispiċina ħafna meta jkollna healthcare workers li ħajkonna bżonn jew niżolawhom jew inkella jkollna npoġġuhom f'kwarantina xi huma l-iktar nies li vera għandna bżonnhom bħalissa. Però din nagħmluha li bbażata fuq l-evidenza li inti ma tistax taffordja li jkollok persuna li kellu kuntatt żgħir jew kbir kullimkien, però iktar u iktar fi sptar fejn inti hemmhekk qed tikkura lin-nies u fejn hemm ħafna nies li huma qrib ta' xulxin. Ġivi aħna hawnhekk ma nieħdu l-ebda shortcut, avolju għandna bżonnhom, l-ewwel jiġi s-saħħa tal-pazjent. U għalhekk aħna nagħmlu dak li nistgħu biex jekk hemm bżonn dejjem qegħdin innaqsu dak il-xogħol li mhumiex daqshekk essenzjali biex nkun nistgħu nibqgħu nofru s-servizz lin-nies imma healthcare workers li huma fl-ebda riskju li jistgħu jgħadduha lil ħadd ieħor. Palma konna qegħdin ngħidu ħafna mill-każijiet kollha tista' tgħid setgħu huma dawn baqgħu id-dar. Ġifieri aħna bħalmet għandna diversi sodod fejn qegħdin nimpoġġu dawn il-pazjenti, għandna f'Mater Dei, għandna fil-healthcare facility ieħor u għandna wkoll f'Boffa. Allura hemmhekk aħna rridu nieħdu d-deċiżjoni meta aħna ma nkunniex biżejjed li nistgħu ngħidu isma' dawn in-nies nistgħu joqogħdu d-dar, tajjeb, hemmhekk imbagħad inkun nistgħu nżommuhom id-dar. Però dejjem aħna kif ħdimna wkoll il-kalkuli tagħna qegħdin nagħmlu l-enfasi li dejjem aħna għandna sodod biżejjed għal dawk in-nies li vera ħajkollhom bżonn l-isptar. Għadna fil-bidu tagħha din, allura bħalissa għadna nistgħu naffordjaw li dawk in-nies li anka m'għandhom bżonn sptar nistgħu nżommuhom aħna x'nistgħu nofruhom l-aħjar faċilità u anke iżolazzjoni. Tajjeb ngħid ukoll li aħna wkoll qegħdin nippreparaw biex jekk naslu biex nibdaw nieħdu mbagħad il-pazjenti d-dar, ikollna wkoll faċilità fejn inti jkollok kuntatt ta' tabib, tajjeb, li jkun jista' wkoll isegwi dawn il-pazjenti d-dar illum hawn faċilitajiet ta' telemedicine li inti tista' tagħmilha biex il-pazjenti avolja ma jkollhomx bżonn sptar xorta inti tkun tista' tibqa' segwihom. You mentioned the case of a 59-year-old woman who was admitted to Mater Dei for an unrelated health issue. So it sounds like there's a high probability the virus was contracted from hospital. Can you give us an idea, first of all, which ward was closed and how many healthcare workers are under quarantine and what sort of testing regime is taking place on them? Are there targeted tests, random tests? How's it working?
Mela, aħna li għamilna bħal medna hija li fejn kienet il-pazjenta li daħlet minħabba li kellha ksur m'għandha xejn x'taqsam. Hemmhekk aħna mill-ewwel iżolajnija l-persuna billi ħadnija fl-Infectious Diseases Unit u hemmhekk ħadna wkoll il-pazjenta li kienet magħha, għalaqna din il-ward u dawk in-nies kollha l-healthcare workers li kienu qegħdin f'kuntatt magħhom qegħdin f'kwarantina. Bħalissa għadna għaddejjin f'kuntatti wkoll ma' pazjenti li wkoll kienu f'dik il-ward, imma anke pazjenti oħrajn li kienu setgħu f'kuntatt anke pjuttost żgħir ma' dal-healthcare worker. Forsi għandu mistoqsijiet kemm minn dawn il-każijiet li semmejt isuhom kemm minnhom jiġu meqjusa bħala trasmissjoni lokali. Forsi tiegħek ukoll illum minn każi oħra li sem barra jibdew jikkwalifjaw xi ftit imma s-sitwazzjoni veqta għadhom Iva. Mela bħala trasmissjoni lokali, issa żdiedu dawn 4 każijiet minn tal-lum peress li huma kienu f'dawk in-nies li kienu diġà nafu bihom li huma kuntatti. Li għandna li huwa persuna wieħed li aħna ma nafux eżatti minn fejn seta' ħada dak li semmejna li seta' kellha ħada mill-ġim li hija tip ta' kuntatt li huwa differenti mill-oħrajn li ma konniex nafu każijiet relatati miegħu. Eżatt, le. L-appell huwa li dan hija sitwazzjoni li aħna qegħdin nistennew li n-numru tal-każijiet qegħdin dejjem jiżdiedu. Infatti aħna qegħdin nagħmlu ktar testijiet biex propju nidentifikawhom il-każijiet, qegħdin nagħmlu contact tracing biex propju nidentifikaw dawk in-nies li qegħdin fl-istess ċirku mal-persuna. L-iktar importanti hija li aħna dejjem dawk in-nies li nsiru nafu bihom dejjem niżolawhom ħalli dejjem nikkontejnjaw. U l-appell għal pubbliku huwa li n-nies kemm jista' jkun jevitaw li jkollhom kuntatt ma' nies oħrajn jekk m'hemmx vera bżonn. Dan huwa l-appell qed isiru mill-pajjiżi kollha għaliex nafu li inti jista' jkollok persuni fil-komunità li għandhom anke sintomi li huma ħfief, allura l-aqwa mod li inti tista' tevita huwa li inti tevita l-kuntatt, il-ħasil tal-idejn importanti ħafna u nevitaw postijiet fejn jista' jkun hemm nies oħrajn l-iktar li huma vulnerabbli.